Lejlet il-ġurnata ta' riflessjoni, il-qorti fetħet b'urġenza biex jinstema' l-każ ta' żagħżugħ illi ismu huwa implikat ma' sejba ta' materjal splussiv illi seħħet il-ġimgħa li għaddiet. Fil-fatt l-akkużat tressa l-qorti ġimgħa wara li seħħ dan l-allegat każ. Biż-żagħżugħ David Brincat iwieġeb mhux ħatin. Il-pulizija resqu lil Brincat quddiem il-maġistrat Gianella Camilleri Busuttil il-ħamis għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Fil-qorti ġie spjegat illi kien instab aktar materjal allegatament splussiv dakinhar li ġie arrestat u propju meta kien arrestat iż-żagħżugħ ikkollabora. Però sar aggressiv fil-konfront tal-pulizija meta kienu se jtellgħuh l-isptar Monti Carmeli. Fawla seba' l-avukati Nicolas Mifsud u Lara Gatt insistew li l-qorti għandha taħtar psikjatri biex jaraw l-istat mentali li kien fih, mhux issa imma waqt ir-reat. Għal dan il-prosekuzzjoni wieġbet li t-talba kienet prematura. Id-difiża talbet ukoll biex David Brincat jinżamm taħt arrest fl-isptar Monti Carmeli minħabba li qed jieħu 3 tipi differenti ta' mediċini. Iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat u Brincat inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-każ tiegħu issa se jissokta fil-jiem illi ġejjin.